Dalton, dejjem xi problema li ġej għandek. Issa, din hija problema tagħna li nkunu isna fil-midlife crisis jgħidula, tajjeb, dawk tal-erbajnijiet, inti ma tkun ġejjin ġenerazzjoni tagħkom. Mela aħna nkunu xrajna dar. U tkun il għandna 10, 15-il sena tajjeb, kun għadha tajba, kun ferħan inti, kienet l-ewwel dar tiegħek. U mbagħad tibda tisma' dak xtara hemm, dak xtara waħd ikbar, dak. Issa allura, kif tista' tieħu deċiżjoni u tajt ara, ħanpoġġi il-post li għandi għalbih u nipprova nixtri xi ħaġa aħjar. Hija vera li għad ixtri xi ħaġa aħjar, jew inkella jista' jkun tispiċċa il-post ipoġġejt għalbih fil-verità deġa tispiċċa fl-istess ilma. Kif taħdem il-biċċa? Prattikament aħna li naraw li ovvjament inti dejjem jinbidlu lek il-bżonnijiet tiegħek intu u jgħaddi żmien. Meta kollok it-tfal, kollok kunjat żgħod għandek dawn l-affarijiet. Ħafna mid-drabi, ħafna min-nies li jkunu jixtiequ jinbeħħu d-dar u jmorru jgħixu ġappartament jew jiżviluppaw id-dar tagħhom iqilbu għal appartamenti. U għal fatt li eżempju kemm it-tfal kibru, jixtiequ eżempju li t-tfal jibgħu jgħixu magħhom, so ibidlu għad-dar li jkollhom appartamenti, u jista' jkun ukoll li xebgħu jgħixu fil-kobor. Allora kun rridu jċeknu jew bil-kontra, jew rridu jespandu. Eżatt, jew rridu jespandu, eżatt. Issa inti l-faċilità u t-tajjeb li inti tgħixu appartament jew penthouse jew meżonet huwa li għandek solar wieħed. U s-solar wieħed prattikament tik l-istess square meters kważi kemm it-tik dar imma tiegħek fuq solar wieħed. Mela inti għandek kollox mad-dawra tiegħek. Hija tajnuna għal min ovvjament qed tikber fl-età, għax inti li kollok kollox mad-dwar tiegħek u mhux qed tuża tarax. Tħares lejja u l-darba jien għadni fjur. Miex lejdek it-triss. U apparti minn hekk ħatejnek finanzjarment. Xi tfisser. Ħafna min-nies ikollhom id-dar, ovvjament il-valur ta' dar tiswa ħafna iktar. Jekk ħadbih id-dar, jekk għandek loan fuq id-dar, tista' taqta' dak il-loan, ovvjament tixtri appartament u s-settel jgħid sort of ħajtek iktar. Għax inti m'għandekx intrigu li kull xahar titħallas il-pagamenti, allura tgħinek finanzjarment. Tista' nżid lek biċċ oħra wkoll il-ġdid taraħ isir. Allora, jisek serra ħrasek fuq ċertu affarijiet u koll. U terġa tara, terġa teħx li jesht 10 sni u 15 sni ilu li terġa tibni d-dar tijak, għax appartament, dar, villa, penthouse, hija xorta dar, fl-axar mill-axar u fejħa teħx inti. Tajjeb, u naħseb l-aħjar ħaġa ma tagħmel evalwazzjoni ta' d-dar tiegħek li tkun taf x'budget u x'hemm fis-suq u taħu d-deċiżjoni minn hemm mhux hekk. Importanti li dejjem tibqa' segwi l-affarijiet li kont segwejt meta xejt id-dar li ovvjament tara l-lokalità fejn qed tmur tgħix, l-square meters ħaj jistodisfew il-bżonnijiet tiegħek, dawk xorta titqa' segwihom, ma jinbidlux ma' żmien.